Il-problema inkontrollabbli tal-iskart issa saret kriżi u l-fatt li l-gvern ta' Robert Abela għadu memendax ir-regolamenti relatati mal-ġbir tal-iskart qed ikompli kabbar din il-problema tant serja. Dan kien il-messaġġ f'editorjal tal-ġimgħa fil-ġurnal Times of Malta fejn intqal li l-ħinijiet kif ukoll il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart fallew f'numru ta' lokalitajiet dan fil-waqt li ħadd ma jista' jifhem għalfejn naqset il-frekwenza tal-ġbir tal-Borża l-Griża hekk kif kaġun ta' din id-deċiżjoni pajjiżna se jispiċċa fi kriżi nazzjonali. Il-muntanji ta' skart f'kull kantuniera qed joħolqu rabja kbira kif ukoll frustrazzjoni f'diversi residenti. Dan hekk kif ir-residenti huma mxebba b'din il-problema fejn kważi bil-kemm tkun tista' timxi fuq il-bankina bl-ammont ta' skart li qed ikun hemm. Dan apparti r-riħa tinten kif ukoll il-ġrieden li qed ikun hemm preżenti b'mod speċjali matul il-lejl. L-editur sostna l-gvern ta' Robert Abela għandu juri b'mod l-aktar ċar li għandu pjan sabiex jaffaċċja din il-kriżi u jista' jagħmel dan billi jieħu azzjoni sabiex il-proċess tal-ġbir tal-iskart ikun aktar effiċjenti kif ukoll frekwenti. L-editur qal l-aktar mod effettiv sabiex wieħed jibda jaffaċċja din il-problema huwa billi jafda s-sistema tal-ġbir tal-iskart lill-kunsilli lokali fil-waqt li appella għal aktar fondi għal kunsilli sabiex jaffaċċjaw din il-problema bl-aktar mod effettiv. Dan għaliex fl-aħħar xhur Robert Abela kompla jnaqqar il-poter tal-kunsilli lokali. Fl-editorjal intqal li jekk il-gvern se jkompli jwebbes rasu quddiem din is-sitwazzjoni, it-turiżmu se jieħu tiżbita, dan hekk kif pajjiżna se jispiċċa jikseb reputazzjoni ħażina bl-iskart ma' kullimkien. Apparti minn hekk l-editur issuġġerixxa li jiġu installati kameras fit-toroq sabiex min jinqabad joħroġ l-iskart fil-ħin ħażin jingħata multa bit-tama li l-abbuż jibda jonqos.